Kif aħna ħbib nispera tinsabu tajbin. Inter Fiorentina xejn b'xejn the day after il-video illi ħriġtu llum u ma ħriġtux il-bieraħ sinċerament għaliex bejn il-logħba bejn il-match play, il-premjazzjoni tal-Liverpool kien hemm naqra affarijiet illi rrid inkopri għal paġna ġurnalistika tagħna ta' Facebook illi nħeġġeġkom illi min issa titlu jekk tkun ma tħaltux u tinkitbu fiha klik. U għażil ta' daqstant illi nieħseb inkopri dawk u l-video qasir ħafna tal-logħba nagħmlu issa. Mela Inter Fiorentina ħankun onest, labna tajjeb, kellna fejn nirbħu għaliex konna fuqhom kważi l-ħin kollu. Orrejt kellhom iż-żewġ ċansijiet tagħhom il-Fiorentina ma all in all naħseb li għandi nkun sodisfatt bil-wirja li urejna il-bieraħ. Konna sfortunati, iva sibna l-gowler Fiorentin Terracciano illi kien fl-aqwa forma imma ikolli nammetti magħkom li kuntili ma nara logħba tal-Inter relax żmien twil meta tqis illi l-aħħar sentejn biex nilħu l-objettiv tagħna ridna naqalgħu il-fwiet u fl-aħħar kwarta u issa minn 3-4 logħbiet qabel qegħdin relax u diġà għandna l-post fiċ-Champions League lest. It felt good, ħanejdu hekk. L-unika neo illi kien hemm però kienet l-inġeri ta' De Vrij illi jissandu 4-6 ġimgħat barra staġuni finita. Stefan De Vrij li żgur se nħossuh għall-Europa League. L-Europa League ġimgħatejn oħra nkunu ġelobna mal-Getafe. Għal daqstant żgur li se jinħassu neks nagħmel riflessjoni żgħira forsi dan huwa l-mument tal-Conte illi jaqleb għad-difiża b'erballi ġieli rajni juża f'xi logħob qabel ma faqqat il-pandemija. Ma nasibx tkun idea ħażina jiena. Laqt nsemmu l-Europa League nixtieq nagħmel ukoll enfasi lejn dawk il-ħafna partitari tal-Juventus li qed jgħidu grazzi x'paxxejtuna x'illejla il-Juventus jekk jirbħu mal-Udinese jgħalqu l-pratika tal-kampjonat u minn issa ngħidilhom proset, kampjonat mistħoq, episodi mhux se nsemmihom bħalma jagħmlu ħafna mill-Interisti ma fimni. Jiena nirrikonoxxi l-fatt li l-Juventus huma rebħu l-kampjonat meritatament u anki wkoll minħabba li ma kellhomx kompetizzjoni sa barra għaliex l-Inter għadna lura min suppost kellu jikkompetilhom dis-sena Napoli żgarraw fil-perjodu Ancelotti u l-Lazio il-Covid qatatilhom saqajhom għaliex minn mindu bdejna nilabu kull 3 ijiem rejnhom jagħmlu l-free fall illi għamlu. Jiġifieri skudetto meritat minn naħa tal-Juventus, imma sinċerament jiena baxxejtkom xi jew le ma jinteressanix. U mhux qed ngħidha b'xi disrispett jew xi ħaġa, jiena m'iniex bħal kumplament tal-Interisti Maltin illi qed fi gwerra mal-Juventini Maltin u l-Juventini fi gwerra magħna. Jiena il-gwerra inter Juventus għadta kemm il-darba u ħanibqa' ngħidha. Il-gwerra inter Juventus tiegħu Malta ma tinteressanix. Jien jinteressani huwa biss illi nagħmel da 3 logħbiet relax, inkompli nipprepara da 3 logħbiet il għaliex fawissu għandi tazza li nixtieq nirbaħ, il-UEFA Europa League. Issa tagħmlu x'tagħmlu intom dik hija problema tagħkom fil-kampjonat ħbib tiegħi tal-Juventus. Jiena min-naħa tiegħi ma tikkonċernanix, jiena il-konsern tiegħi huwa it-tim tiegħi f'dan il-każ. Xejn iktar xejn inqas. U ħseb ħarja l-partitarji Interisti jekk hemm il-darba jiġi xi ħadd jgħidli lest titlef dawn it-3 logħbiet li fadal imma tirbaħ l-Europa League, jiena ngħidlu ġibli l-bajro u niffirma minn issa tant intant nerġa' ntenni l-objettiv tagħna jgħid Conte dis-sena ntlaħaq, il-kwalifikazzjoni fiċ-Champions League waslet nistgħu ngħidu hekk b'mod komdu. Inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube għal iżjed vlogs u kontenut kreattiv, klik, għal Facebook kif diġà għedtilkom kontenut ġurnalistiku inkitbu hemmhekk,
klik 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 Antonello Sports Blog il-paġna tagħna, live gaming inkitbu f'kol fuq Twitch. Klik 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 għal dak li huwa live gaming mal-gamers ta' Velocity Esports Racing nhar is-sibt wara nofsinhar. Ser ikollna xi ħaġa relatata mal-Formula 2 imma mbagħad niżvelaħulkom iżjed il qudiem. Kif tagħmlu dawn it-tliet affarijiet? Għamlu li xjaten tridu. Il-komplement tas-serata tajba ħbieb.